Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-Festival ta' Mużika Klassika The Three Palaces se jiftaħ il-bibien ta' diversi imkejjen grandjużi f'Malta li fihom se jittellgħu qatt ta' wirijiet mużikali mill-isbaħ. Mill-2011 l-hawn il-Festival Sigusajk offra pjattaforma għal diversi proġetti artistiċi innovattivi immirati lejn it-tfal u żgħażagħ u din is-sena mhix eċċezzjoni. Fl-ewwel esibizzjoni solo ta' Sam Alexandra f'Malta, l-artista tesplora id-dinja dinamika tal-uċieħ u l-pjaċir, vjaġġ li beda fiċ-Ċina u li se jkompli f'San Ġiljan. Il-proġett Valletta Resounds The Caravaggio Experience jgħaqqad l-arti ta' Caravaggio ma' rakkont teatrali u mużika klassika fil-Konkatedral ta' San Ġwan.